Wara 51 sena u kważi 370 pubblikazzjoni, il-Union tal-Allema u l-Fondazzjoni Satar komplew iġeddu r-rivista Satar din it-darba b'qabża oħra fid-dinja diġitali permezz ta' applikazzjoni diġitali, rivista popolari li issa se tkompli tinkoraġixxi l-tfal li kantru l-imħabba tagħhom lejn il-lingwa Maltija. Waqt it-tnedija Elaine Germani, chairperson ta' Fondazzjoni Satar, spjegat li din l-app li hija b'xejn hija kontinwazzjoni naturali tal-proġetti imwettqa mill-Fondazzjoni sabiex is-Satar jasal għand it-tfal tal-lum. Min-naħa tiegħu Marco Bonnici, il-President tal-MUT, irringrazzja lill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat tal-fondi sabiex twettaq dan il-proġett u saħaq li din issa se tkun qed tkompli taqdi funzjoni soċjali u edukattiva fost l-edukaturi u l-studenti Maltin u Awċin. Marco Bonnici wieħed li l-MUT se tkompli sostni l-ħidma tal-Fondazzjoni għal dawn l-inizjattivi li huma parti mill-irwol professjonali li l-Union tħadda.